Inkluda replay imur jikol mal-players ta' Melfi. Il-players ta' team dejjem jiklu flimkien, kien f'nofsinhar u kif ukoll fil-għaxija. Il-post fejn jiltaqgħu jinsab fiċ-ċentru tal-belt ta' Melfi, fejn Michele, il-kok ta' team, juħsib da' kollu lill-players ikollhom bżonn fejn jidħol ikel ibbilanċjat. Il-players jiklu ikel ħafif ħafna. Għal nejdu aħna ħaxix u ikel simili, minnha jribda, xuna żejda u minnha jbutik. Sawra tipo affettati, verdure, affettati come crude, cioè non prodotti con grasso, con burro e tutto il resto. Allora ma jħedux ħelu? Le, ħelu iva, imma minnha jbutik. Senza base di burro. U xejn hemm bih? Imbiet iva, ma kull tant. Basta tazza waħna. Ragazzi, si mangia bene? Melfi huwa post iżgħir iżda l-qatt mhuwiex kbir. Fil-fatt, f'din il-lokalità hemm waħda mit-tliet fabriki li għandha l-kumpanija Fiat fl-Italja. Il-President tal-klab ukoll huwa assoċjat ma' din il-fabrika u stajn innotaw li kull ħames minuti joħroġ trak li ġor 10 karozzi ġodda l-estjal fuq is-suq fil-waqt li minnaħa ta' wara aktar karozzi jitabbew u jitilqu lejn id-destinazzjoni ġdida tagħhom. Iċ-ċentru tekniku ta' Melfi jinsab fiż-żona industrijali ta' din il-lokalità. Fl-ewwel ġurnata tagħna f'dan il-post segwina l-ewwel sessjoni f'daħriġ fit-9 sta' fil-lodu. Dakinhar kienet sessjoni ibsa, sija ta' fiżika ta' tmexxija tal-coach Pasquale Sepe. Sessjoni bħal din għandha s-servi sew għall-aħħar parti tal-kampjonat. Ripe għall-opportunità sabiex wara din is-sessjoni jitkellem ma' Sepe dwar il-progress ta' Andrej. Lui è un professionista serio. Andrej hu professjonista serju. Waqt it-taħriġ jaħdem ħafna u dejjem irid itejjeb il-kundizzjoni fiżika tiegħu. Migliorarsi per cui. Allura m'għandix xejn ngħid fuq. Andrej perché lo sta dimostrando in queste da quando è qui a Melfi. Quindi va bene così. Aktar tard fl-istess ġurnata, fit ta' nofs ta' war nofsinhar, il-players ġew kienu lesti għad-dispożizzjoni tal-coach Rodolfi. It-taħriġ jissokta, il-players kienu maqsuma f'gruppi, kulħadd taħt il-gwida tal-coaches. Kulħadd jagħti l-massimu tiegħu biex jikseb postu fost l-11 għall-logħba tal-ħadd. Andrej debutta ma' tim nazzjonali ta' età żgħires da għamel perjodu ta' kważi sentin ma jkunx majat taħt tmexxija tal-coach Dużan Fitzell. Jiena kelli l-fortuna ngħidlek li tħadd fit-tim nazzjonali ta' età żgħira, lavora mbagħad ma komplejx magħhom meta 18-il sena meta kellu esperjenzi tiegħi ma' Dużan, kemm fir-Rotmans Tournament u kemm mal-Ġappun qabel World Cup 2006. Mbagħad minn hemm kien hemm spazju ta' sentejn mbagħad reġa' daħħalni fit-tim. L-esperjenza hija dejjem waħda pożittiva għax ovvja meta nagħbu man-nazzjonali nilagħbu kontra players u timijiet kbar li żgur li ħadd akkwista dejjem xi ħaġa pożittiv. Issa l-qudiem jiena fis-sens dejjem nagħmel xogħol hawnhekk u mbagħad nistenna li l-coach jagħżulhom. Andrej lab 11 darba ma' tim nazzjonali Malti, bl-aħħa preżenza tkun propju dik ta' din il-ġimgħa kontra il-Finlandja. Il-plejer mistenni jkun wieħed mill-pedini l-aktar importanti fit-tim ta' Buttigieg għal partit ta' kwalifikazzjoni għal kampjonati Ewropej fi grupp F. Kalina fis-sens kull pozza li titla hija dejjem diffiċli. Jiena personali u naħseb bħal-Maltin kollha xtaqna li mhux għax il-Kroazja mhux tim kbir imma jekk tinserta jinna f'Italja, Ingilterra, Spanja anke lina fis-sens anke bħala nies jieħdu ktar biex jiġu stadium jaraw players kbar. Imma bħala pozza kienet diffiċli għax timijiet Greċja, Kroazja u l-oħrajn anke l-istess Ġorġja u Latvija mhux faċli. Imma looking forward, jiena minn ħati dejjem naħdem hawnhekk ġimgħa b'ġimgħa u mbagħad f'dejn inkun. Andrej u ottimist li fil-futur jilab fil-level ola, possibilment fl-Italja stess. Mitlub biex jgħaddi messaġġ pożittiv lejn it-tfal u iż-żgħażagħ Maltin li qed jittamaw li jkollhom l-istess xorti bħal tiegħu, Andrej għalhekk. L-awguri tiegħi li ħaġa m'għandhomx fejqa ta' qalbu għax bħalma Maltin jista' jagħmilha kulħadd.
l'unica cosa è che sono determinati il colmo di fortuna per la macchina è la famiglia di Dejem Tejnek attimata tale qualbio anzi nel senso che è un momento difficile anche per la sena li Dejem è la famiglia di Pusia che è la macchina di qualbio che è la macchina di qualbio un po' di il problema è che alla haresle ويكون منك لما تقطعش قلبك دي انت تم فيك نفسك اللي اكتر حاجة امبورتانتي ويك يك تقيت لي تشتق تسال شمكين تبروفا تسال ومبات متى تسال المك ايا الجنات انت تبدأ تحسب عشا حاجة اخرى في السنس قط ما تتيت حناسا سويك ومبات تسال وتكون تنتروهك لأ متى تسال على عسينك مقول في السنس متى نقصد دي ان يبقى دي مريتك تا دي مريتك تا ساكام نراوسة في ناسنا